Il-ġrajiet fil-mitjar ta' Ħalfar u l-madwar huma dokumentati fid-dokumentarju ġdid bl-isem ta' Ħalfar Airfield li ġie mniedi fl-aħħar jiem. Dan id-dokumentarju jitratta l-istorja ta' Ħalfar, l-attivitajiet li kienu jsiru hemmhekk u l-ajruplani li niżlu f'dal-mitjar fi żmien ta' qabel u waqt it-tieni gwerra dinjija bejn l-1923 u tmiem il-gwerra fis-sena 1945. Id-dokumentarju li huwa twil 44 minuta intwera l-ewwel darba il-ħamis li għadda fil-Mużew tal-Avjazzjoni f'Taqali. Preżenti għal-wirja l-ewwel darba ta' dan id-dokumentarju kien hemm numru ta' persuni distinti fosthom mart il-Prim Ministru Michelle Muscat, l-Ambaxxatriċi Amerikana Gina Abercrombie Winstanley u Chairman ta' One Productions Jason Micallef. Fl-aħħar tas-serata ingħata rikonoxximent lil Morris Micallef bħala direttur ta' dan id-dokumentarju. Dan dokumentarju ser jintwera fi żmien li ġej fuq One.